Good morning lil kulħadd. Illum ħanibdew daqsxejn żgħira revision dwar it-tipi differenti ta' sorsi ta' enerġija u mbagħad jekk alla jrid inkomplu minn fejn ħallejna fil-ġimgħat ta' qabel. Mela, number one, meta qegħdin ngħidu enerġija qegħdin nirreferu għal kull ħaġa li tista' tħaddimlek bit-temperatura. Issa dan jista' jkun tipi differenti ta' enerġija. Jista' jkun id-dawl elettriku li tħaddem l-appliances, jista' jkun petrol, diesel li sejrin naħdmu magni, jista' jkun ir-riħ li sejr idawwar raddiena tar-riħ, dawk huma kollha sorsi differenti ta' enerġija. Issa l-iktar oġġett illi fid-djar tagħna jaħli enerġija huwa biex insaħħnuhom u nkisħuhom. Jiġifieri qegħdin ngħidu heaters u air conditioners. Okay? Both heaters u both air conditioners huma l-iktar oġġett li jieħdu enerġija mis-sistema tagħna. Issa intom tafu li fis-sajf l-air conditioners għaddejjin non-stop minn għandu jiflaħ il-kont tad-dawl, okay? Għax proprju minħabba li jaħlu daqshekk il-kont tad-dawl jitla' mezz. Min-naħa l-oħra heaters hawn ħafna li sabiex jiffrankaw imorru għall-iktar oġġett dirett li heaters li qegħdin jaħdmu bil-gass. Okay? Meta jkollok tqabbel heater jaħdem bil-gass dirett ma' heater jaħdem bl-elettriku jiġik irħas. Okay? Heater li jaħdem bil-gass jisaħħan b'mod irħas milli heater li jaħdem bl-elettriku. Ovvjament għandek il-problema tgħodu attenta safety, eċetera, imma tifhmu l-idea m'għandekx għalfejn spejjeż kbar ħafna b'heater tal-gass. Issa dik hija l-ikbar spiża li għandna ġo d-djar tagħna. Okay? Tħares fejn tħares kull pajjiż madwar id-dinja l-iktar oġġett li tiġi expensive hija proprju biex isaħħan jew ikessaħ id-dar tiegħu. Mhuwiex id-dawl, id-dawl kull ma jeħli meta kkalkulawha u Malta meta għamlu survey kull ma jeħli qisu 6% tal-ispiża tad-dawl tiegħek. Id-dawl qegħdin ngħidu bozzozz. Okay? Bozzozz ftit xejn jeħlu u kemm inna libna għal dawn l-energy efficient il-bozzozz li huma LED jew kellha l-oħrajn, okay? Dawk jerġgħu jaħlu inqas mill-bozzozz l-antiki. Il-bozzozz antiki vera dawk tal-filament nirreferi għal bozzozz ta' dan it-tip. Dawn il-bozzozz dawn huma, dawn magħrufin li jeħlu, dawn l-incandescent, right? Dawn jeħlu ta' vera. Jiġifieri jekk dawn ikollok bozza tal-100 għall-argument, jiġifieri li bitet bozzozz bħala tkun qed tħaddem washing machine biex niftehmu. Okay? Bid-dawl li jeħlulek tet bozzozz bħala tkun qed taħli tet bozzozz tal-100 tkun qed taħli daqshekk kieku għandek il-washing machine mqabbda. Allura tifhmu li dawn huma expensive. Mallum il-ġurnata qegħdin naħdmu bil-bozzozz LED. L-LED bulbs huma estremament ekonomiċi, dawn jaħlu at the most jaħlu xi 3%, 6% l-inqas effiċjenti ta' bozza mill-antiki. Allura naħseb tifhmu li iva dawn huma ħafna irħas. Okay? X'hemm affarijiet oħrajn li jaħlu dawl elettriku ġewwa d-dar tagħna. Ovvjament min għandu l-fran u l-cookers dawk jaħlu ħafna. Il-geyser jeħli immensament. Right? Dak huwa l-iktar oġġett li jkun jeħli ġo d-dar. Il-geyser tal-elettriku. Right? U għalhekk il-gvern għamel żmien twil jipproponi mezzi differenti kif issaħħan l-ilma. Jew bis-solar water heaters, dawk il-pannelli bit-tank qishom magħhom. Jew nkella heaters tal-gass li jerġa' hawn geysers tal-gass huma ħafna irħas biex tħaddimhom mill-geysers tal-elettriku. Plassi għandek il-vantaġġ li taf eżatti kemm qed taħli. Għall-argument ħlejt tank tal-gass mal-geyser darba fix-xahar. Okay, ma inti għandek dawk €15 tank tal-gass dawk qed tonfoqhom ġast fuq biex issaħħan il-geyser.
Okay? Prinċipalment dawk huma l-iktar li jaħlu. Alright, sakemm inti m'għandek xi biċċa apparat għaddejja l-ħin kollu gas dawn li taħli ħafna elettriku, prinċipalment dawk huma l-iktar oġġetti għandna li jaħlu. Fridges, freezers, għalkemm jaħlu kieku jkunu antiki dawk ma jaħlux daqshekk. Right? Imbagħad kull familja u bħala pajjiż għandek is-settur tat-trasport li wkoll jeħli ammont imdaqqas ta' enerġija. Issa is-settur tat-trasport huwa kważi esklusivament jaħdem jew bil-petrol jew bid-diesel. Okay? Kif tistgħu taraw minn il-graf ta' isfel, transport jeħli bejn wieħed u ieħor 24% tal-ispiża kollha tal-enerġija ġol pajjiż. Okay? Industrija u kummerċ jaħlu 47% u d-djar 29%. Issa minn daw kollha min jimporta il-petrol, il-diesel u il-power stations minn ħaddimhom, okay? Dak ikun qed jagħmel profit. Għalhekk ikun qed jagħmel liħ. Mela. Issa il-mistoqsija li għandna kif tistgħu taraw anke minn dawn ir-ritratti li hawn hawnhekk hija dan l-elettriku li qegħdin nużaw u dan il-petrol, diesel li qegħdin naħarqu minn fejn jiġi. Dawk kollha jissejħu bħala forom ta' riżorsi naturali. L-elettriku m'intix qed tiġbed sajjetta, possibbli. Fejn m'għandna xejn kapaċi storja sajjetta. Ma l-elettriku nistgħu noħolquh billi nieħdu l-enerġija minn xi ħaġa oħra. Issa xi ħaġa oħra hija riżorsa naturali, hija xi ħaġa li qegħdin nieħdu mid-dinja. Okay? Kull riżorsa naturali hija xi ħaġa li nieħdu mid-dinja. Mela, nieħu eżempju. Okay, għandna din lista hawnhekk. Ilma, minerali, metalli bħad-deheb, il-ħadid, il-melħ. Il-melħ u l-ġebla pereżempju hawn Malta huma tnejn mill-uniċi riżorsi li għandna. Okay? Għandna riżorsi oħrajn, pereżempju għandna l-ħamrija, hija xi ħaġa naturali għamlet in-natura m'għamilhiex il-bniedem. Għalhekk tissejjaħ riżorsa naturali. Okay? Issa xi ħaġa li għandna fil-baħar, il-ħut, dik hija riżorsa naturali. U hekk ma tantx għandna annimali, ejja ngħidu l-verità. L-annimali ta' Malta huma żgħar, ma mhux eżatt għandek xi mezz kif tista' tużhom bħala riżorsa naturali. Tgħoddulix il-pets. Okay, il-pett huwa mhux xi ħaġa naturali, hija xi ħaġa li ħoloqha l-bniedem. Okay? Fin-natura m'hemmx il-kelb, fin-natura hemm il-lupu. Right? Il-kelb ġie mill-lupu. Right? Mela l-kelb huwa maħluq mill-bniedem. Right? Il-pjanti. Malta għandna ftit tas-siġar, għandna ftit tal-imsaġar, hekk hawn xi kaċċatur fosthom. Jafu wkoll pereżempju x'ġara fil-Miżieb fejn inħarqu ħafna siġar ftit ilu. Ma dawk huma mħawlin mill-bniedem. Foresti naturali li ma ħawwilhomx il-bniedem hawn Malta m'għandniex. Għandna tikka żgħira fil-buskett li hija ta' żmien qabel il-kavallieri, il-bqija kull siġar li għandna hawn Malta in huma bejn wieħed u ieħor imħawlin mill-bniedem. Okay? Issa. Ir-riżorsi naturali huma kollha importanti mill-aspett ekonomiku. Mela, riżorsi naturali tkun importanti għax il-bniedem jagħmel użu minnha, speċjalment użu ekonomiku. Jekk inħarsu dawn iż-żewġ ritratti, it-tnejn huma riżorsi naturali. Ta' fuq qegħdin tarfu naħseb. Salina tal-melħ din tinstab hawnhekk. Minnha l-għawċin jieħdu l-melħ. Mbagħad jippakkjawh u jbigħuh. Tistgħu taraw hawnhekk għandu daqsxejn tal-melħ motti. Okay? Li ta' isfel hija minjiera tal-ħadid. Issa, minjiera tal-ħadid, bażikament qed ngħidu li ġewwa dan il-blat u jidher kif tistgħu taraw daqsxejn orange, daqsxejn ħamrani. Dak il-blat ifisser li ġo fih hemm il-ħadid.
L-bniedem qed ikisser dak il-blat jieħdu minn ġo dik il-minjera dik li jisa barriera kbira miftuħa, jittrasportaha bit-trakkijiet u mbagħad jieħdu ġo fabbrika apposta fejn mill-ġebel sejrin joħorġu l-ħadid. Okay? Issa. It-tnejn li huma iħallu l-flus. Mhuwiex l-iktar oġġett li ħalli flus fid-dinja li jekk ikollok tqabbel ma' l-ebda kumpanija li tipproduċi l-ħadid li tikkompeti jien naf ma' Microsoft, li tikkompeti ma' Google. Imma mingħajr dawn l-affarijiet aħna ma nistgħux ngħixu. Mingħajr il-melħ għall-argument ġisem ma jaħdimx. Dik it-tikka melħ kuljum fid-dieta tiegħek inkella bil-Malti kollok il-problemi tal-qalb. Tiġi kollok ħafna taġ mbagħad ikoll problemi bil-qalb. Is-sistema hekk kien. Mela dawn li huma r-riżorsi naturali, dawk huma l-irħas oġġetti li hemm fin-natura. U oġġett li jinstab madwarna, u oġġett importanti ħafna din li l-bniedem jagħmel użu għal flus minnu. Okay? Mela jien naf jekk ħanabdu riżorsa naturali oħra. Semmejna il-bożoz. Il-bożoz għandek il-ħġieġ. Il-ħġieġ ma ssibux b'mod naturali fl-ambjent. Il-ħġieġ isir mir-ramel. Okay? Il-ħġieġ isir mir-ramel. Okay? Hemm fabbrika fejn mill-ħġieġ, mir-ramel l-ħġieġ. Okay, mhux waħda biss hawn ħafna. Bażikament jaqbdu biex niftehmu. Jaqbdu hawnhekk qed jgħidilha. Qed jgħidu taraw dal-video qed interessanti ħafna. Jaqbdulek ir-ramel, isaħħnuh, iħolluh, u minnu joħroġ il-ħġieġ. Okay? Il-biċċa hija t-temperatura qed titellek. Notaw 1700 Celsius. Hija temperatura għolja ħafna. Mela allura trid tagħmilha bil-fors ġo forn. Okay? Minn riżorsa naturali ir-ramel toħloq xi ħaġa li nistgħu. Issa. Importanti ħafna din. Ir-riżorsi naturali jiġu ta' żewġ tipi. Għandna dawk li ma jiġġeddux, l-Ingliż jgħidulhom non-renewable. Mela dawn huma riżorsi naturali li użajthom darba u daqshekk. Okay? Użajthom darba u daqshekk. Imbagħad għandek is-sorsi ta' enerġija li jiġġeddu. Dawn jibqgħu għaddejjin. Dawn ma jispiċċaw qatt. Okay? Mela, sorsi ta' enerġija li ma jiġġeddux jinkludu l-injam, il-fuels fossili u l-enerġija nukleari. Mela, dawk tlieta dawk nużawhom biex nagħmlu l-elettriku minnu jew nħaddmu karozzi tagħna. Se tgħidu xi karozza taħdem bl-injam? Le, m'hawnx. Ma qabel kien hawn il-ferroviji. Kienu jaħdmu bil-faħam u bl-injam. Right? Sorsi ta' enerġija li jiġġeddu mela dawn ma jispiċċaw qatt dejjem ġejjin. Għandek il-mewġ tal-baħar, għandek ix-xemx, għandek ir-riħ, għandek l-ilma tax-xmajjar, fil-pajjiżi li għandhom xmajjar. Okay? Issa. Sors ta' enerġija li ma tiġġeddidx, inti għandek ammont limitat. Xi darba ħataħlihom. Okay, dak li jfisser limitat. Xi darba ħataħlihom. Okay? Issa. Meta kif u x'fatta ħataħlihom dik jiddependi minna bħala bnedmin kif qed innużawhom. Okay? Imma iva, xi darba dawn ħajinħlew. All right? Issa. Sorsi ta' enerġija li jiġġeddu, dak ma jistgħux jaħdmu. Huma bla limitu, bla limit. Tista' tibqa' tużhom għal dejjem. Okay? L-importanti biex tibqa' tużhom għal dejjem
huwa li jkollok l-apparat sabiex tużhom. Issa. Importanti din. Is-sorsi tal-enerġija li jiġġedddu ftit li xejn ma jagħmlu ħsara għall-ambjent. Okay? Ħlief wieħed. Wieħed jagħmel ħsara. Dantaw. Okay? Jekk noqogħdu naħsbu meta tagħmel pannelli fuq il-bejt, xi ħsara tagħmel? Alright, qed tagħmel id-del forsi jitkerraħ. Fis-sajf dak id-del tieħu gost bih għax jifriskak. Iva, meta tkerraħ. U għandek daqsxejn tal-ħmieġ fl-ambjent sakemm ma dawk il-pannelli jagħmluhom meta xi raġuni dawk il-pannelli jitkissru. Hija m'għandekx inkwiet. Okay? Issa, sorsi tal-enerġija li ma jiġġeddux dawk jagħmlu ħafna ħsara għall-ambjent. Meta taraw fir-ritratt ta' isfel, dawk huma jinħarqu ħammġu l-ambjent, xejn tiġi biex toħodhom min natura tħammeġ l-ambjent, ġifieri mhuwiex eżatti xi ħaġa nadifa. Okay? Mela, taraw id-differenza bejniethom. Is-sorsi ta' enerġija li jiġġeddu ftit jew wisq jagħmlu l-ġid. Sorsi ta' enerġija li ma jiġġeddux jagħmlu ħsara. Wieħed hemm li jiġġedded veri jagħmel ħsara, dan taw. U raġuni tifhmuha. Dan huwa l-enerġija idroelettrika. Bażikament il-bniedem isib xmara, jibni ħajt f'nofs din ix-xmara, jilqa' l-ilma warajh, jgħolli l-livell tal-ilma u hawnhekk jiġi l-problema. Jarraq dil-biċċa taw. Għax qed jogħla l-livell tal-ilma. Jarqu. Ma jekk hemm il-foresti, jekk hemm il-bini, kemm it-toroq, dak kollha ħajtilfu. Right? Imbagħad iħalli l-bniedem l-ilma ħireġ b'mod ikkontrollat u jdawwar it-turbini biex jagħmel l-elettriku. Issa. X'inhuma dawn it-turbini? Okay? Mela, it-turbini huma bażikament biex nagħmluha sempliċi. Mutur b'forom differenti jiddependi xi tkun qiegħed tuża, ara kemm hawn tipi differenti, right? Illi jdur bl-ilma li jkun nieżel mill-għoli, taw eżempju. Hawnhekk dak l-ilma fuq nieżel dal-għoli kollu u ħireġ minn hawn, mela dak qiegħed idawwar turbina li ddawwar generator tagħmellek l-elettriku. Okay? Issa. Biex tolli l-ilma saw fuq mela ħadd taħraq l-art. Ħadd tagħti l-art skużaw. Ħadd tagħtiha bl-ilma tarraqha. Dik hija l-problema li għandhom dat-tip ta' power stations. Okay? Issa. L-iktar oġġett madwar id-dinja li jipproduċi elettriku kienu ma dawk ngħidulhom fuels fossili. Issa. Fuels fossili jinkludu iż-żejt, il-gass u l-faħam. Huma dawk it-tlieta. Iż-żejt, il-gass u l-faħam. Okay, issa, miż-żejt noħorġu l-petrol, id-diesel, il-petrolju u ħafna affarijiet oħrajn. Okay? Il-gass se toħroġ. Okay? Mill-faħam tista' toħroġ il-gass. U jekk toqgħod vera attent, tista' toħroġ iż-żejt ukoll. Alright, ġifieri mill-faħam joħroġ minn kollox. Imma huwa expensive biex toħroġ iż-żejt u l-gass mill-faħam. Min-naħa l-oħra, il-faħam huwa l-iktar wieħed komuni minnhom kollha. Għalhekk taħraq il-faħam dirett dak huwa l-irħas wieħed. Okay? Mbagħad għandek it-tieni l-irħas il-gass u l-iktar wieħed nadif dal-inqas li jħalli rmiet warajh. Mbagħad iż-żejt. Issa dawn li jimmarka renewables, ovvjament, dawk huma
konna qegħdin nitkellmu fuqhom l-ewwel, ix-xemx, il-baħar, riħ, etc. Okay? Nuclear energy m'hawnx ħafna pajjiżi li jużawha, hija perikoluża għax jekk tisplodilek power station għax-xaqta. Okay? Imma hija suppost l-irħas waħda xi tħaddem minnhom kollha. Qed ngħid suppost għax kważi kull pajjiż li juża wara li jibda juża jinduna li hija ħafna iktar expensive milli kienu qegħdin jaħsbu. Issa dik imbagħad nitkellmu fuqha quddiem. Issa. Liema huma l-fuels fossili mela għandna iż-żejt, il-gass u l-faħam. Issa. Dawn huma forom ta' enerġija fejn jaħżnu l-enerġija tax-xemx u d-diossidu tal-karbonju, il-carbon dioxide, ta' miljuni ta' snin ilu. Okay? Ta' miljuni ta' snin ilu. Right? Is importanti. Ħarsu ftit kif isiru dawn? Ejja nibdew bil-faħam. Right? Mela, biex isir il-faħam, inti kollok foresti, għandek ismi miljuni ta' snin ilu ta' żgur mhux il-bieraħ. Impossibbli. Żgur mhux mit-sen ilu. Żmien id-dinosawri. Ara tara x'qegħdin ngħidu. Dal-foresti jkunu mietu. Importanti din, dal-foresti jkunu qegħdin jikbru fl-ilmaqiegħed. Jekk ma jkunx ilmaqiegħed mhux ħajsir il-faħam. Jkunu foresti qegħdin jikbru fl-ilmaqiegħed. Is-siġar imutu, il-ħaxix imut. Jaqaf dan l-ilmaqiegħed. L-ilmaqiegħed ma jħallihomx jitmermru u jsiru peat. Mela, bil-Malti. Meta inti tixtri borża peat għal pots biex tħawwel xi pjanta, dak huwa l-ewwel stage tal-faħam. Jekk dak tinixfu u ttieħ in-nar jaqbad. Okay? Titnixfu sew. Ma jekk tinixfu u ttieħ in-nar dak jaqbad. Issa. Jekk taqbad dak il-peat ta' ġol borża, dak il-peat li huwa s-siġar mejtin, pjanti mejtin, u tordmu u tippressaħ u ssaħħnu dak li jiġiegħek meta ġġed tippressaħ jisħon. Biż-żmien isirlek faħam. Okay? Il-fatt tara hawnhekk. Peat miġdum tippressaħ, iktar ma tippressaħ iktar tiżdied is-sħana, iktar ma jgħaddi żmien iktar jibbies, jiġkien u jiswied. U dak isirlek il-faħam. Okay? Dak kif isir il-faħam. Right? Issa. Fil-każ taż-żejt, right? Ħalla niftehmu ftit kif isir iż-żejt. Għax dan tajjeb li tifhmuh. Biex isir iż-żejt, nerġgħu rridu mmorru iktar antik. Jekk il-foresti kienu ta' żmien id-dinosawri, dawk kienu 60 miljun sena ilu. Right? Biex isir iż-żejt irridu mmorru ħafna iktar lura. Right? Irridu mmorru 100 miljun sena ilu anke iktar. Iż-żejt kull ma jnu f'dalijiet bħal qegħdin taraw hawnhekk ta' ħlejjaq tal-baħar mejtin. Xi shark, xi jellyfish, dud, ħut mejjed. Dawn l-affarijiet ikunu waqgħu fil-qiegħ tal-baħar u ma tmermrux. Xil-qiegħ tal-baħar kapaċi jkun qiegħed ukoll. Okay? Ma jitmermrux u biż-żmien jintradmu bil-ramel, bil-ħamar li jkun hemm fil-qiegħ tal-baħar. Jibġu pressati, jitgħaffġu, jiġu pressati,
Okay? Imbagħad isirulek bil-pressa li jkun hemm u biż-żmien u bis-sħana li jkun hemm għax ftakru aktar ma tippressa aktar issaħħan, isirulek żejt. Issa. Ħalli niftehmu tajjeb. Kull fejn hemm iż-żejt hemm il-gass. Right? Il-fatt jekk ikollna naraw naħad l-istampa ninnutaw li ir-rigs tal-gass u taż-żejt huma kważi l-istess. Right? U jekk ikollna nkabbru din innutaw hawnhekk hawn il-gass, hawnhekk hawn iż-żejt. Kull fejn hemm iż-żejt hemm il-gass miegħu. Right? Dawk it-tnejn dejjem flimkien. Right? Issa taf issib ħafna żejt u ftit gass u taf bil-kontra ssib vera ftit żejt u ħafna gass. Id-differenza tkun kemm ikollok sħana u isfel. Right? Postijiet fejn ikun hemm ħafna sħana issib ħafna gass. Mela iktar ma jkun sar fil-fond tal-ġebel, iktar ħassib gass milli żejt. Okay? Dak biex niftehmu. Issa. Mela, meta jkollna naraw pajjiż, right? X'għandu m'għandux. U nitkellmu dwar kemm għandu riżorsi, ikollna nitkellmu dwar gas and oil fields. Right? Mela dawn ikunu blat, qegħdin taraw hawnhekk immarkati b'dawn l-orange dawn huma tal-Brażil. Right? Blat li ġo fihom ikun hemm iż-żejt u l-gass. Right? Issa ejja naħsbu ftit. Daw iż-żejt u l-gass diġà għedna huma limitati. Fatt innutaw mhux il-baħar kollu mimli bihom, dik il-qajja mimli bihom. Darba li ttallaħħhom daw kollha, x'ħajġri? Meta jqogħdu jaħsbu ftit jaraw dawn l-affarijiet. Mela, x'jista' jiġri? Jista' jew niġġennu. Is-soċjetà tiġġennen ma jkollix biex taħdem. M'għandekx żejt u gass biex taħdem. Okay? U allura jkun hawn chaos sħiħ fid-dinja għalhekk jgħidu Mad Max. Xi ħadd ra l-film ta' Mad Max tafu li huwa chaos sħiħ non-stop madwar id-dinja kollha. Okay? Inkella għandek l-option li l-industri vera jitilqu. Imma flok ma jkun hemm dak il-ġennu chaos, jkun hemm ħajja iktar kalma. Ikun hemm ħajja iktar kalma. Ankella għandek l-option ta' green tech stability. Hawnhekk it-teknoloġija ssalvalna ruħna billi nieħdu l-enerġija tagħna min-natur. Li huwa il-fejn irridu mmorru. Imbagħad hawn din teknofantazija semma magħha ta' jiġifieri nsibu xi teknoloġija fantastika fil-futur li ssalvana. Aktar iva milli le din ma ssirx. Fejn iridu jmorru n-nies, in-nies iridu jimxu lok. Right? Fejn m'intix qed tagħmel daqshekk ħsara lin-natura, ma min-naħa l-oħra laqqas inti ma spiċċajt fix-xejn. Ovvjament jekk qed tinnotaw il-graff niżlet li b'xi mod jew rridu nużaw inqas elettriku jew l-appliances tagħna jridu jkunu iktar effiċjenti biex jaħdmu b'inqas elettriku. Okay? Issa, mela dak qegħdin ngħidu kif jiffurmaw iż-żejt u l-gass. Right?
Ovvjament, iż-żejt jista' jsir gass ukoll b'mod magħmul bil-bniedem. Mhuwiex worth it. Okay? Just mhuwiex worth it. Right? Mela, ejja nagħmlu daqsxejn sejra dal-exercise u ngħidu ftit dawn forom ta' enerġija differenti x'inhuma. Mela għandna għażla jew li jiġġedddu jew li ma jiġġeddux. Okay, mela, pereżempju, iż-żejt mela taraw fl-istampa. Dak x'jiġi? Forma ta' enerġija li tiġġedded jew li ma tiġġeddedx. Ħasbu ftit u ħantikom l-answer. Iż-żejt huwa forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Okay? Għandna ammont limitat kemm nistgħu nużaw. Li jmiss solar energy. Mela enerġija tax-xemx solari. Huwa forma ta' enerġija li tiġġedded jew huwa forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Solar energy, enerġija mix-xemx, huwa forma ta' enerġija li tiġġedded. Ix-xemx mhijiex ħadd tispiċċa. Għalissa l-inqas sakemm indumu ħajjin aħna, ix-xemx mhijiex ħadd tispiċċa. Li jmiss coal, faħam. Okay? Il-faħam huwa forma ta' enerġija li tiġġedded jew inkella huwa forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Il-faħam huwa forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Darba li użajtu ma fadallekx iktar. Li jmiss l-injam. L-injam huwa forma ta' enerġija li tiġġedded jew huwa forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. L-injam huwa forma ta' enerġija li użata tajjeb, ġifieri ma naqtgħux is-siġar kollha f'salt, hija forma ta' enerġija li tiġġedded. Imma użata ħażin badna foresta qattratni jew daqshekk. Ma tajnija ċans ta' xejn. Ma tajniex iċ-ċansi ta' xita ġodda. Dik tiġi forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Ma l-injam huwa wieħed minn dawk il-forom ta' enerġija li toqgħodu attent ħafna kif tużah. Okay? Ma tix tkun goff iż-żejjed miegħu. Għax inkella tispiċċa m'għandekx biżżejjed. Mela, sett ieħor enerġija idroelettrika. Dik li għedna li taħdem bil-ilma tax-xmajjar. X'tiġi? Enerġija li tiġġedded jew enerġija li ma tiġġeddedx? Enerġija idroelettrika hija forma ta' enerġija li tiġġedded. Ir-riħ. Ir-riħ huwa enerġija li tiġġedded jew inkella forma ta' enerġija li ma tiġġeddedx. Mela, enerġija mill-mewġ. L-enerġija mill-mewġ kif nistgħu nqisuha? Bħala enerġija li tiġġedded jew enerġija li ma tiġġeddedx? Enerġija mill-mewġ hija meqjusa bħala enerġija li tiġġedded. Sempliċi raġuni il-mewġ mhuwiex ħajjaqaf malajr. Issa l-aħħar waħda enerġija nukleari. Din titqis bħala enerġija li tiġġedded jew enerġija li ma tiġġeddedx? L-enerġija nukleari hija enerġija li ma tiġġeddedx. Okay? Mela, għallum nieqfu hawnhekk. Okay? Thank you kulħadd. Jekk għandkom xi mistoqsija, kemm taqbdu u tippostjaw jew tibagħtu email. All right? Thank you u grazzi.